u 31% mitfanta 3 snin jieġi terz diġa edin fir-risku li kollom xsara fi snin. Dawk it-tfal li huma obeżi diġa qed juru sintomi ta' erożjoni ta' snin, mija minnhom qed isofru ħsara estensiva. Dan jirriżulta minn sarix il fakultat tal-Kirurġija Dentali tal-Università qed tagħmel bħalissa biex tilħa aktar tfallu ċittadini, il-fakulta inaugurat Mobile Dental Clinic ġdid b'investiment ta' 130.000 euro. Klinika li jattrezzata faċilitajiet moderni u meċxija minn studenti u staff tal-istess fakulta. Id-dekan tal-fakulta, Dr. Nikolaj Attart, spiega kif il-servizzi motija se jkunu bxejn. Attart fisser il-xol li sar dan il-Mobile Clinic. L-izbaħ parti fil-fat motija wara daw il-ħitan, għax mill aspett ta' engineering kienem ħafna ġieħ ras biex naddu servizzi, specialment fil-art tiegħu, għax ovvjament hemm is-servizzi ta' trak. U pala klinika u dak li wieħed jistenna fi klinika moderna il-lum, ġifiri hemm dzoni differenti, minħabba Pazjenti li jeħtieġu aktar trattamenti jkunu riferuti għal kliniċi oħra. Il-klinika se tkun qed iddur fl mal Maltin anke minħabba ricerka riċerka Biex meta nkunu qegħdin nagħmlu riċerka nużaw dawl speċjali pal jżaw barra minn Malta, biex meta aħna nippubblikaw il-riżultati tagħna kunu konsistenti ma' dawk ta' barra. E jiġifieri nkunu qegħdin nikumparaw bl-istess tip ta' dawl li huwa importanti ħafna riċerka. Is-segretarju parlamentari Azzaza Krista Ġusi ringrazja l-Università u l-sponsors tal-għajnuna tagħhom biex jintlaħqu kemm jista' jkun tfal. Dan huwa proġett li se jiswa ħafna għax se jkunu evitati kundizzjonijiet oħra marbuta ma' problemi fil ħal